Il-biċċa li bdejt liktar li tieni kurzita jiena, illi bdejt ninduna illi ħafna nies jien inkluż nitwildu ġo gidba. Ngħixu dik il-gidba, nemmnuha dik il-gidba, nagħlmuha l-ħadd ieħor bħala verità u mmutu ġo gidba. Meta bdejt ninfittex, skoprejt l-inkredibbli. Ġifieri, apparti l-Bibja, Kristu mu ddokumentat imkien. Inta tistirreferili għal historian Josephus Flavius u Tacitus. Dawn huma l-ewwel żewġ historians. Ifhimha, l-ewwel żewġ historians illi daw semmew il-Ġesu. Daw taf meta semmew il-Ġesu taf meta kitbu daw ma kitbux waqt li Ġesu qiegħed jagħmel il-mirakli. 90 sena wara il-mewt ta' Kristu. U nixtieq illi ħdejja jien kien hawn bniedem bil-kontra ġi fis-sens illi huwa intis fit-teoloġija, intis fil-Knisja, jgħid li isma' rik, isma' inti qed tgħidlek. Però isma' aħna għandna da bħal evidenza llum il-ġurnata, jien hekk nixtieq għalfejn nixtieqek. Għaliex f'isem Kristu mitu miljuni ta' nies. U f'isem Kristu għataw familji llum il-ġurnata separati ħabba twemmin. Ejja ngħidu issa li Ġesu twiled vera. U eħx vera bħala bniedem, mela da hemm ġiex options issa, hemm jew li vera ssallab fuq is-salib u ġara li ġara kif nafu l-istorja. Jew inkella l-oħra, il-probabilità l-oħra li ma ġara xejn minn da kollu. Allora bekk in-nies baqgħu jaraw wara is-so-called mewt tiegħu għax ma mitx. Bla Ramajk il-kelma Barabbat konnedna li tfisser son of the father. Issa fil-Vanġeli meta Kristu kienu jsaqsuh int min int, u ma kellux il-ħabta li jgħid li ben Alla, imma kien jgħid jiena ibn il-missier. U dik tinst fil-Vanġeli qiegħda 81 times. Mela meta n-nies bdew jgħidu lil Pilatu eħles il-Barabba, min qed jaqra b'dik il-lingwa ta' dak iż-żmien, qed jgħidlek isma' eħles il-Ġesu ta' Nażaret. Ejja mmorru għall option l-oħra li hawnhekk ħadd ikkomplika ruħha sew il-biċċa. Li jekk Kristu vera li nafu bih aħna, issallapu fuq is-salib kif qam il-mewt. Jekk bnedem ikollu jħares kemm kienet iddum crucifixion, kienet iddum bejn 6 sigħat u 4 ijiem. 3 sigħat huwa vera ammont ironically ftit. U hemm sigriet f'dil ħaġa, Pilatu staġeb li kien ġamit għaliex ma kienitx in-norma illi għadek kif dendiltu u mit. Ħalma Kristu seta' wkoll iltaqgħu wkoll ma' herbs illi kapaċi jwadbuk f'koma. Mela inti għandek iċ-ċenturjun li huwa follower ta' Kristu għax marfuq Pilatu qallu da tassew kien liben Alla. Li u da biex jitfnu ħaġa tal-iskantament 75 libra ta' mirra jgħidlek. X'inhi l-mirra? L-mirra hija l-alowa. Għalfej Giuseppe ta' Armitea jekk bidem mejjed għandu bżonn joħodlu 100 libra 36 kilo ta' mediċina biex tfejqhom il-wounds u whatever. Ħa naraw sampox għal fuq il-mara. Trid. Bħalma jsir fil-Knisja kollha tal-Qaddisin, in-nies għandhom iżommu skiet fil-laqa ma għandhomx permess jitkellmu. Imma joqogħdu suġġetti. Jekk ikun iridu jitalmu xi ħaġa, in-nisa jistaqsu li żwieġhom id-dar. Jekk xi ħadd jaħseb li hu profeta għan-nisa, jew bniedem b'xi doni spiritwali, kunu għafu li dan li ktibtilkom u preċett mill-mulej għallet jgħidu da diskors ilu. Jekk ma jagħtix każ ta' dan, tagħtux kasu intom. Mela ħuti, fitxu li tipprofetizzaw, iżda żommux lil min jitkellem bl-ilsna għan-nisa, ħajsir kollox kif imur u bl-ordni. Dak San Pawl. Wara San Pawl ġi ċampjon ieħor tal-Knisja, San Tumas ta' Aquino, illi da huwa wieħed mill-akbar teoloġi li qatrat il-Knisja, Ħalli ngħidlek eżattament da kif kien jara l-mara. Il-mara tiegħu iddeskrivija bħala sperma ta' raġel went wrong. Kien jgħidilhom isma' kif qal Aristotli bejwetu ieħor illi suppost l-sperma kellha tiġi raġel. Imma fil-proċess ġat xi malfunction u allura ħarġet mara. U waħda mir-raġunijiet ta' x'jista' jkun illi mar malfunction fl-isperma jew għax ikun xi riħ isfel qawwi, ġifieri meta għandek soċjetà patriarkali li r-raġel fuq għax ras il-mara huwa r-raġel qalilkom. L-origins ġejjin minn 2000 sena ta' jkissru l-ispirtu tal-mara. L-mara mixejhom iħadd. Għal kontrarju, kif kien magħruf Kristu? Li Kristu kien iħobb in-nisa jerġa'.